11 ta' Ġunju, San Barnaba, Apostlu, għex fl-ewwel seklu. San Barnaba kien ludi mit-tribu ta' Levi u twieled f'Ċipru. Ma kienx wieħed mit-12 li Ġesu sejjaħ biex ikunu apostli, imma sa mill-bidunet ġie imsejjaħ apostlu minħabba l-ħidma kbira tiegħu għall-Knisja. Trabba f'Ġerusalemm u x'aktarx li studja fl-iskola ta' Gamaliel fl-istess żmien ta' San Pawl. Kien wieħed minn tal-ewwel li kkonvertew għall-Kristjaneżmu f'Ġerusalemm wara il-Pentekoste fis-sena 29 jew 30. Kien jismu Giuseppi, imma l-Apostli bidlulu ismu f'Barnaba bin il-Faraġ. Kien raġel tajjeb mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi, hekk jgħidilna l-Atti tal-Apostli kapitlu 11 vers 24. Kellu għalqa u bieħħa u dak li daħħal tagħha taħ lill-Apostli biex iqassmuh lill-fuqra. Meta San Pawl 3 snin wara li kkonverta mar Ġerusalemm, kien San Barnaba li laqqaw u introduċih lil San Pietru u lill-insara li għall-ewwel sabuha bitqila biex jemnu kif minn persekutur qalil isir wieħed minnhom mimli bħeġġa l-aktar kbira. Minn Ġerusalemm San Barnaba mar iżur il-Knisja ta' Antjokja. Kien f'din il-belt li s-segwaċi ta' Kristu bdew għall-ewwel darba jiġu msejħa nsara. Darba minnhom San Barnaba mar Tarsu, sab lil San Pawl u wara li stiednu ħadu miegħu u ħadmu flimkien biex isaħħu il-komunità ġdida ta' Antjokja. Meta waqa' għags kbir f'Ġerusalemm u l-insara kienu qed ibatu, San Barnaba u San Pawl ġabulhom l-għajnuna li kienu ġabru mingħand l-insara ta' Antjokja. Imbagħad San Barnaba ingħaqad ma' San Pawl u mar miegħu fl-ewwel vjaġġ missjonarju. Magħhom ħadu lil Marku l-Evanġelista li kien il-kuġin ta' Barnaba li wara telaqhom f'nofs triq. Meta inqalet il-kwistjoni taċ-ċirkonċiżjoni, San Barnaba kien jaqbel ma' San Pawl u mar miegħu għall-Kunċilju ta' Ġerusalemm. San Barnaba u San Pawl kienu ser jerġgħu imorru jippritkaw flimkien, iżda ma qablux fuq Marku. San Barnaba ried li joħduh magħhom iżda San Pawl ma riedx. Spiċċaw biex San Barnaba ħal lil Marku u mar Ċipru waqt li San Pawl ħal lil Sila u mar is-Sirja. Wara dan ma nafux sar minn San Barnaba, iżda nafu li 100 martri imħaġġar f'Salmis, Ċipru, fis-sena 61. L-isem ta' Barnaba li taw l-Apostli li skont San Luqa jfisser iben il-Faraġ jagħtina x'nifhmu id-doni effiċjenti tiegħu bħala predikatur tal-Knisja tal-bidu. Wara it-12 u San Pawl, Barnaba jidher li kien l-aktar persuna prominenti fil-Knisja Apostolika. Il-liturġija tagħtih kważi l-istess status tal-Apostli attwali ta' Ġesu. Imma lekk imsejħa ittra ta' San Barnaba għalkemm hija dokument bikri ħafna mhix xogħol tiegħu. Barnaba jissemma bismu fl-Atti bħala wieħed membru ġeneruż fil-Knisja f'ira tal-bidu f'Ġerusalemm. Il-komunità tal-ewwel insara kienu ta' qalb waħda u ruħ waħda, ħadd ma kellu xejn tiegħu, imma kellhom kollox flimkien. Qatt ma kien hemm persuna waħda fil-bżonn, għax dawk li kellhom xi proprjetà jew djar kienu jbijawha u dak li jaqalaw kienu iġorruh, ipoġġuh f'riġlejn l-Apostli u bekk kollox jitqassam bejn kulħadd. Fatli kapitlu 4 versi minn 36 sa 37 insibu dan. Hekk għamel il-Levita Giuseppi minn Ċipru li l-Apostli kienu jsejħulu Barnaba, jiġifieri bin il-Faraġ. Dan kellu għalqa bieħa u l-flus daħħal minna mar iqiegħdhom f'riġlejn l-Apostli. Dan li ġej huwa kliem Brother Louis Camilleri li tiegħu għaddejja il-kawża ta' venerazzjoni.
San Barnaba jagħtina eżempju ta' umiltà u ta' distakk mill-ġid tad-dinja. Ta' umiltà għax dejjem iħalli lil San Pawl jitkellem u jċedilu dejjem l-ewwel post, u ta' distakk għax bih ġidu kollu u jagħtih u tah il-foqra. Il-ġid tad-dinja u don ta' Alla li għandna nilqgħu bil-gratitudni u ninqdew tajjeb bih, u wkoll fl-istess ħin periklu u xkiel għalhekk bosta qaddisin ħallewh wara spallejhom biex aktar ikunu qrib Alla. U int, ġenerus ma' Alla u mal-proxmu fil-bżonn, tafda fil-providenza divina li tmexxilek ħajtek tgħaddi minn xi xtgħaddi? Kemm inti lest jew lesta li tqis lil ħaddieħor aqwa minnek u intażel il-postijiet umli? Lest jew lesta li xxandar lil Kristu f'kull okkażjoni li tiġik bla ma tagħmel distinzjoni bejn dak u dik? Alla l-Missier mela lil San Barnaba bil-fidi u l-erf tal-Ispirtu Santu u batu jxandar u jikkonverti in-nazzjonijiet imbeda. Ejjew nitolbu biex bl-interċessjoni tiegħu aħna wkoll bħalu qatt ma nieqfu nxandru l-Evanġelju bil-kliem u bl-emil. Talba mill-liturġija tas-Sijat. O Alla, intrid li jintażillek San Barnaba, raġel mimli bl-Ispirtu Santu u l-fidi, u battu jaħdem fost il-pagani, ħajduru lejk, ibad ħaddiema fidili biex bħalu b'qawwa kbira bil-kliem u bl-emil ixandru l-bxara tajba ta' ibnek bl-istess Kristu Sidna. Amen.